Il-President kienet ċara ħafna fi kliema l-abort m'għandux jidħol mill-ventilatur u jekk ikun se jidħol iridu jkunu n-nies li jiddeċiedu permezz ta' referendum. Hekk stqarret Miriam Spiteri de Bono meta din il-ġimgħa kienet intervistata mit-Times of Malta fejn insistiet illi hi personali tibqa' kontra l-abort għalkemm qalet illi ma rridux nilludu ruħna li l-abort eventwalment jidħol f'pajjiżna l-istess kif sar f'pajjiżi oħra u huwa proprju għalhekk li temmen li għandu jsir referendum fuq din it-tema tant kontroversjali. Inti taqbel ma' xi forma ta' abort? Jien kontra l-abort. Inti kontra l-abort. X'tagħmel jekk il-Parlament jgħaddi xi liġi li b'xi mod tippermetti l-abort? Tiffirma, tirreżenja, ssifer? Ismani ħanejdlek. Jien bħala Mirjam, rajt għandi dritt, għal libertà tal-kuxjenza daqs ħaddieħor. Naqbel. Jien dejjem kull fejn kont ipprovajt illi nagħmel dak li hu korrett u sewda. Ma ħossx illi għandi nikkommenti ruħi iktar fuqu mill-pożizzjoni li jista' ġejt fija biex hemm barra ma ninfluwenza lil ħadd. Ġast għamilt lek statement li jien personalment kontra l-abort. Issa, minix sa nispekula iktar, imma nixtieq li nagħmel dal-punt. Jien nemmen li m'għandniex nilludu ruħna. Ftemna jew? Le. M'għandniex nilludu ruħna bħalma daħal f'postijiet oħra dan eventwalment jidħol, jien nemmen ukoll illi dan jekk xi darba pajjiżna jasal hemm bħalma waslu pajjiżi oħra, ma għandux jidħol mill-ventilatur, by the way, ġa xi programm elettorali, anqas id-divorzju ma daħal hekk. Għandu jkun hemm referendum mela. U mela, jien hekk nemmen għalmenu. F'Diċembru tal-2022 mal-20,000 persuna kienu pparteċipaw fi protesta fil-belt fejn twassal messaġġ favur il-ħajja u kontra l-manuvri tal-gvern ta' Roberta Bela illi jrid idaħħal l-abort propju mill-ventilatur mingħajr ma kien fil-programm elettorali tal-Labor. Dakinhar anke l-Partit Nazzjonalista tkellem bis-saħħa fil-Parlament u barra sabiex il-Gvern ma jibqax għaddej b'din il-liġi li kienet se ddaħħal l-abort f'pajjiżna. Apparti minn hekk il-President Emeritu George Vella kellu semewlieni biex Roberta Bela ma jibqax għaddej bil-pjan tiegħu u fost dawk li niżlu fit-toroq jipprotestaw kien hemm ukoll il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca. Fit-19 ta' Diċembru tal-2022 Bernard Gregg u d-deputati kollha tal-Partit Nazzjonalista kienu żammew pożizzjoni ċara u vvotaw kontra fi stadju tat-tieni qari. Imbagħad kellhom jgħaddu x-xhur sakemm il-Gvern għamel U-turn u l-liġi ġiet emendata fi stadju ta' kumitat fejn ġie assigurat li ma jkun hemm ebda mezz ta' interpretazzjoni li jagħti lok għall-abort biex bekk qabela baxxa rasu għar-rieda tal-Partit Nazzjonalista, tat-tobba u tal-esperti mediċi, tal-aqdiet non governattivi u tal-eluf illi niżlu fit-toroq jipprotestaw.